18 il-buwaddas minn 3 qdiet differenti kellhom biċċa xogħol ibsa mhux ħażin biex tellaw debri minn qiegħ il-baħar fiż-żona ta' madwar il-pitch tal-belt. Il-baħar qawwi kien ta' xkiel kawża ta' kurrenti qawwija u mewġ li fl-aħħar sigħat ħakmu l-Gżejjer Maltin. Din l-attività saret hekk kif il-ġimgħa 8 ta' Ġunju jiġi mfakkar il-Jum Dinji tal-Ibħra. Il-buwaddasa mill-laqdiet Atlam, Scuba World Dive Shack u ERRC ta' Għawdex inaqdu għal din il-clean-up volontarja wara li Raniero Borġ kien innota l-ħmieġ waqt qazza li kien għamel fl-istess post ftit tal-jiem ilu. Bħallum ġimgħa ġejna ġiex divers hawnhekk biex niċċekkjaw il-post x'ħansibu ma nsibux u ċerta vera għax naħseb li hawn xi 500 fl-iskun. Sibna 15 il-silencer, dawt il-barġ tal-ħadid tal-pulizija li jużaw il-barriers u għadna għadin tellaw infatti. Waqt din l-attività ittellaw aktar minn 420 fl-iskun tal-ħġieġ uħud minnhom antiki, kif ukoll materjal ieħor bħal biċċiet tal-metall, aerials qodma, tilari tal-fran u partijiet tal-karozza, inkluż numru kbir ta' silencers. Il-buwaddasa se jkomplu jagħmlu xogħol ta' tindif b'attività simili se tinżamm ukoll is-sibt fis-South Quay ta' Ċirkewwa.